Ix-xogħol tagħkom huwa imprezzabbli biex jiġi nfurzat il-kummerċ leġittimu u biex tiġi żgurata sistema fiskali b'saħħitha u ekwa. Hekk sar il-President ta' Malta George Vella waqt iż-żjara li għamel lill-uffiċjali tad-Dwana fil-Port Ħieles fejn saħaq lil ħaddiema kollha fil-faċilità tal-iskenjar fih dan it-taqsima tal-monitoraġġ tal-containers tad-Dipartiment huma dawk li tisaħħu l-prinċipji tal-legalità, trasparenza u kontabilità. Jassistu lil dawn l-uffiċjali hemm ukoll klieb imħarġa. Il-President ġie mdawwar mal-faċilità u tlaqqa mal-impjegati mid-Direttur Ġenerali tad-Dwana Joseph Ketkuti. Din iż-żjara saret wara l-qabda rekords riċenti ta' kokaina li ma setgħex tkun possibbli mingħajr l-eżerċizzju li wassal għal dan il-pjan. Viżjoni ambizzjuża u investiment f'apparatu tagħlim għal dawk li jagħtu servizz f'dan id-dipartiment. President faħar ukoll id-Dipartiment tad-Dwana għal kif jirrappreżenta u jiddefendi l-prijoritajiet ta' Malta fil-livell internazzjonali. Dipartiment li affaċċja diversi sfidi li qatt ma jistgħu jiġu meluba minn pajjiż wieħed.